Mendi, Malta m'għandix montagni, ma tagħmilx eżeġerazzjoni kbira ta' xita, gżira, kif jirnexxinna nġibu l-ilma kollu li joħroġ mill-vit? L-ilma tal-vit, bażikament jiġi minn żewġ naħat. Mela, għandna l-ilma tax-xita, l-ilma tax-xita li jiskula bejn il-blat u dak jiġi jissejjaħ l-ilma tal-pjan, u mbagħad għandna l-ilma tar-reverse osmosis. L-ilma tar-reverse osmosis huwa dak l-ilma li jiġi mill-baħar, li jsirlu proċess, u b'dak il-proċess jitnaħħa il-melħ minn ġofih u jiġi ilma tajjeb għax-xorb. U b'hekk inti meta tiftaħ il-vit għandek taħlita ta' 60% ilma li ġej mir-reverse osmosis u 40% ta' ilma li ġej mill-pjan. Hawnhekk qegħdin f'Għajn. X'inhu l-iskop ta' dal-post? Mela, iċ-ċentru Għajn li issa ilu miftuħ mill-2017, bażikament huwa ċentru ta' tagħlim. Huwa ċentru tal-talim li ktar għall-studenti tal-iskejjel. Però aħna naċċettaw il-kulħadd, ġieli kenna anke l-studenti mill-università u anke kenna avvenimenti fejn kenna anke l-pubbliku ġenerali. Mela bażikament l-ewwel ma nagħmlu aħna nagħmlu sejħa lill-iskejjel meta jibdew l-iskejjel f'Settembru. Nibgħatu ċirkolar il-dipartiment din titqassam mal-iskejjel kollha u hemmhekk l-iskejjel ikunu jistgħu japplikaw biex jażlu liema programm iridu. Hawnhekk konna erba' programmi. Kull programm huwa targetjat għal età differenti ta' studenti. Ovvjament imbagħad l-liema jkunu jistgħu jażlu liema programm iridu, aħna għandna dal-erba' programmi skont l-istudenti li konna. U x'jagħmlu eżatt hawnhekk imma? Hawnhekk jiġu hawnhekk għandhom ftit ta' lezzjoni żgħira biex ngħidlek u mbagħad għandhom qed taraw hawnhekk għandhom dawn l-screens interattivi fejn għandhom il-lob. Li għandu x'jaqsam ma' temijiet differenti tal-ilma, jilgħabu dak il-lob, għandhom anke s-sandboxes, jistgħu jilgħabu fuq s-sandboxes u ovvjament jitalmu. Meta tarahom it-tfal, jieħdu xi ħaġa jitalmu minn dil-biċċa xogħol? Jieħdu ħafna. Ħafna drabi anke nintaqgħu jew forsi ma' ġenituri tagħhom jew jiġu għal open weeks hawnhekk u ma' stess il-ġenituri stess jiġu jgħidulna. Kemm għamlet impressjoni, il-lezzjoni li għamiltu hemmhekk għax kif ġew id-dar, ma ara taħlix ilma, ara kif tagħmel il-ħassla, ara kif taħsel il-platt, jiġifieri jkun hemm. U forsi għalmin mhux qed jirrealizza fej, ir-rabat hemm dik is roundabout kbira bil-vera sabiħa msomma. Li kienet ir-roundabout tan-nigret għajn kajjet. Grazzi ħafna. Grazzi.